L-analiżi ekonomika ta' Standards & Poor's indika li għalkemm it-tkabbir ekonomiku ta' Malta mistenni jimmodera għal 3.5% din is-sena, Malta mistennija tikber brata ola ħafna minn dak ta' żona euro li mistennija tkun ta' 1.3%. S&P tinnota li bil-miżuri li ddaħlu fl-aħħar snin il-ħaddiema barranin naqsu b'mod qawwi minn 22,000 fl-2022 għal 11,000 fl-2024. Dan flimkien ma' restrizzjonijiet aktar stretti fuq ħaddiema barranin mill-Unjoni Ewropea. Innotaw li dan it-tnaqqis mistenni naqqas il-pass ta' tkabbir minkejja l-ħtieġa ta' aktar ħaddiema fis-suq tax-xogħol. Dwar il-qagħda finanzjarja r-rapport jgħid li wara surplus fil-finanzi bejn l-2016 u l-2019, id-deficits qawwija fil-pandemija l-bilanċ fiskali ta' Malta qed jitjieb grazzi għal prestazzjoni b'saħħitha ta' dħul mit-taxxa, inkluż minn kumpaniji internazzjonali fis-settur tal-iGaming u dawk finanzjarji. Ibassru li minn deficit ta' 5.1% dan se jinżel gradwalment għal taħt 3% sal-2026. Fl-istess ħin qed ibassru li d-dejn se jinżel għal madwar 40% sal-2028. Dwar l-ispejjeż tal-imax l-Aġenzija qalet li dan mistenni jkun ta' 4.1% midħul tal-Gvern livell diskritt bħala baxx u sostenibbli f'kuntest internazzjonali. S&P sostniet li l-prezzijiet tal-enerġija fissi għal familji u n-negozji maħsuba biex jipproteġu lill-ekonomija minn xokkijiet fil-prezzijiet tal-gass u tal-elettriku jibqa' riskju kbir għal finanzi pubbliċi. Żiedet li Malta se tkompli tirreġistra surplus sostanzjali fil-kont kurrenti b'medja ta' madwar 5.9% tal-prodott domestiku gross bejn l-2025 u l-2028. Dan qed ikun sostnut minn riżultati rekord fil-waslit tat-turisti u esportazzjoni ta' servizzi oħra fosthom l-iGaming u s-servizzi finanzjarji. Fil-analiżi tagħha S&P tgħid li wara inkjesta pubblika dwar il-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, il-pajjiż għamel progress passi biex jitejjeb is-sistema tal-ġudikatura u s-supervizjoni kontra l-ħasil tal-flus. Madankollu qalu li Malta għadha fost l-aktar dgħajfa fl-Unjoni Ewropea fl-indiċi tal-perċezzjoni tal-korruzzjoni u s-saltna tad-dritt. L-ekonomisti tal-Aġenzija sostnew li tnaqqis fil-kompetittività bħala ċentru finanzjarju u tal-iGaming jew passi lura fil-governanza u l-qasam kontra l-ħasil ta' flus jistgħu waslu għal tnaqqis fir-rating. Minħa l-oħra titjib kostanti fil-qagħda finanzjarja jista' jwassal għal titjib fir-rating Malti. Kien għalhekk li S&P konkludiet li minkejja tnaqqis mistenni fit-tkabbir ekonomiku, il-prospetti fiskali u esterni ta' Malta jibqgħu b'saħħithom biżżejjed biex jiġġustifikaw ir-rating tagħha fil-livell ta' A bi prospetti stabbli għas-sentejn li ġejjin.